Il-ġimgħa kbira għedha dejjem toqrob bil-preparamenti għalija jinsabu fil-qofol tagħhom. Wan juża l-grupp Purja Passjoni Christus mill-Knisja San Lawrenz il-Birgu li bħalissa dejjem bl-aħħar preparamenti biex fit-18 ta' April toħroġ il-proċessjoni fit-Toroq Ġirbin. Taħt il-ħarsin tal-Kummissjoni Ġimgħa Kbira Birgu u bl-għajnuna tal-Kunsill, dan il-grupp qed jikber biġmielu. Dwar dan ħadna reazzjoni tad-direttur tal-grupp Charles Attart. Inna għaddejjin bil-parata issa di raba sena. Tinvoldi ħafna xogħol, preparamenti, inna li min jannar nipprepara biex issib is-soldati. Meta ġie mistoqsi rigward x'inhi l-opinjoni tiegħu fuq in-nisa jilbsu soldati fil-ġimgħa kbira, Attart għalinna hekk. Fimni, soldati nisa jien ma nsibx oġġezzjoni għalija. Mhux kulħadd għandu dritt li jilbes, da jekk ikunux jilbis volgari, tgħidli dak iż-żmien ma kien hemm soldati. Nisa, imma fimni fl-aħħar mill-aħħar illum ġejna qegħdin f'dinja moderna, qegħdin 2025, ma nsibx oġġezzjoni li jkun hemm nisa soldati nisa.